Il-linja nazzjonali tal-ajru l-ġdida se tibda topera t-titjiriet tagħha mill-31 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet minn Hangar One fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li ġiet indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fejn fiha nataw id-dettalji dwar il-linja nazzjonali tal-ajru li se żżomm l-isem ta' Air Malta. Fil-fatt f'din il-konferenza l-Ministru responsabbli minn dan il-qasam Clyde Caruana spjega l-passi li jmiss fix-xhur li ġejjin brabta ma' din il-linja nazzjonali tal-ajru l-ġdida, anke brabta mal-konsumaturi li diġà qaslu li jtiru mal-Air Malta. L-aħħar titjiriet tal-Air Malta se jkunu qed isiru fit-30 ta' Marzu 2024. Fil-fatt dakinhar Air Malta PLC se tkun qed twaqqaf l-operazzjonijiet tagħha l-għadha jibdew joperaw it-titjiriet taħt il-kumpanija l-ġdida. Fl-ewwel ta' Novembru illi ġej, ġifieri fi żmien xahar ieħor, in-nies ser ikunu jistgħu jibdew japplikaw il-klijenti sabiex jieħdu r-refund għal biljetti tal-ajru li jmorru lil mit-30 ta' Marzu. Jiġifieri kull min ibbukkja ticket mill-31 ta' Marzu tas-sena d-dieħla il-qudiem ikun jista' japplika sabiex jieħu r-refund. Sa dan it-tant mill-ewwel ta' Diċembru dawk il-persuni li għandhom pjan li jsifru mill-31 ta' Marzu l-qudiem jistgħu jaqtaw il-biljetti tal-ajru mal-linja l-ġdida tal-ajru. Dawk li sa 30 ta' Marzu jixtiequ jaqtaw biljett tal-ajru jistgħu jibqgħu jagħmlu dan b'mod normali mal-kumpanija tal-ajru eżistenti. Min ikun għadu mutilizzax il-mili kollha li kellu disponibbli taħt l-iskema tal-Flypass tal-Air Malta ukoll se jkun qed jingħata rifużjoni abbażi tal-mili li ma jkunx sarraf. Minn Diċembru stess jiftħu wkoll l-applikazzjonijiet biex il-ħaddiema eżistenti tal-Air Malta ikunu jistgħu japplikaw biex jibdew jaħdmu mal-linja nazzjonali tal-ajru l-ġdida b'kundizzjonijiet tax-xogħol ġodda. Taħt il-pjan il-ġdid il-linja nazzjonali ġdida se tkun qed ittir lejn 17 destinazzjoni. Dawn huma Amsterdam, Berlin, Brussell, Katania, Dusseldorf, Londra fl-ajruporti ta' Gatwick u Heathrow, Lyon, Madrid, Milan, Munich, Pariġi fl-ajruport ta' Charles de Gaulle u Orly, Praga, Ruma, Vienna u Zurich. Sa dan it-tant il-Ministru Caruana spjega kif id-deċiżjonijiet kuraġġużi li saru brabta ma' din il-linja nazzjonali ġdida tal-ajru se jsarfu biex ma' kull titjira għal darba f'ħafna snin kull ajruplan jagħmel profitt. Qabel il-pandemija, kull darba li ajruplan kien jinqata mill-art konna nitilfu 4,000 euro minn kull titjira. Bħala medja, ajruplan itir u l-kumpanija titlef 4,000 euro. Bil-miżuri li qegħdin nieħdu llum bil-kumpanija l-ġdida, bit-tibdil kollu li qegħdin nagħmlu, kull darba li dal-ajruplan jinqata mill-art se nkunu qed naraw illi minn kull titjira naqilgħu minn tal-inqas bħala medja l-ekwivalenti ta' kważi 2,900 euro. Il-Ministru Caruana rrefera wkoll għall-iskemi ta' irtirar kmieni li kienu ffirmati lura fl-2007 u l-2008 brabta mal-piloti u l-cabin crew. Jekk ikun pilota li jrid jieħu dal-ammont jieħdu, però ma jista' qatt ikun aktar impjegat la tal-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru wis aktar tas-settur pubbliku, jekk ikun xi ħadd illi ġej mill-cabin crew, dan il-ftehim ukoll konna minnieh is-sena l-oħra meta kellna skemi simili, jekk jieħu l-ammont li huwa dovut mill-IRS, it-tali persuna ġejja mill-cabin crew tittamel 6 snin ma tistax tmiss mas-settur pubbliku wis aktar mal-kumpanija tal-ajru.